ħafna minna jibdew fuq nota ħażina mill-ewwel meta nkunu rridu ninbidlu xi ftit. Għaliex qed ngħidlek, għax jibdew jiffukaw fuq x'se jitilfu. Mela jibdew jgħidulek jiena nixtieq nitlef il-peace, jien nixtieq inneħħi x-xaħam, jiena nixtieq illi pereżempju ma nibqax kif jien. U dawn l-affarijiet normalment meta anka ngħiduha b'mod negattiv, diġà anka moħħna jibda jbedna minnhom u jibda tagħna qalbna jibda jgħidilna masma jiena ma rridx illi kif jiena nitlef xi ħaġa, jiena rrid illi nakkwista xi ħaġa, jiena rrid illi nħossni hekk. Illi pereżempju nibda nilbes sizes illi huma aħjar milli qed nilbes illum, illi jibda jkolli iktar enerġija, li jibda jkolli nifs aħjar. U dawn it-tip ta' affarijiet. Allura x'se nappellalkom illum? Anke jekk naraw il-kelma diet, l-ewwel tliet ta' diet huma DIE, illi jekk nagħmluha bl-Ingliż tiġi die. U allura l-moħħna ġa nibdew intuħ ċertu messaġġi illi forsi ma tantx ħajjejnuh. Għaliex għax ħafna nies jibdew kif qed nitkellmu jiffukaw fuq x'se jitilfu. Jew jgħidulek pereżempju jiena rrid nibda d-dieta. Dom naqra, tibda d-dieta jew inti qed tgħid ħanibda t-triq biex nidher sexy. Jew ħanibda dik it-triq biex ikolli l-enerġija, ħanibda dik it-triq biex jiena norqod aħjar. Il-moħħ tagħna tant huwa isu computer illi pereżempju jekk ħanikdbulu mistoqsija ħajtina l-answers, illi jekk il-mistoqsija hija ħażina, hija tajba, hija kwalunkwe x'inhi, bħal meta nużaw il-Google, tistaqsih x'tistaqsih se jwieġbek. Mela jekk inti ħatajdlu isma' jiena ħanibda triq ħażina, ħanibda triq li biha ħanitlef xi ħaġa, awtomatikament ħajatik answers illi bihom mhux se jħeġġek biex dik il-ħaġa tagħmilha. Minnaħa l-oħra, meta inti tgħid isma' jiena x'nista' nagħmel biex pereżempju nerġa' nsemmilkom l-istess eżempji ikolli iktar enerġija. X'nista' nagħmel biex jiena nilbes sizes iżgħar milli qed nilbes illum. X'nista' jiena nagħmel biex ikolli żaq iktar ċatta, biex ikolli l-patata aktar iffurmata, biex idejja ma jibqgħux flabby ma jkunu iktar toned. Daw il-mistoqsijiet pożittivi bla ma jridu ħajjejnukom biex jimmotivawkom u jiġukom aktar determinati. Allura għodu ħafna attenti x'ħad tistaqsu u x'ħad tgħidu għax dak il-moħħ li għandkom ħajjejnkom u jgħinkom ħafna. Niltaqgħu.